nista' nkompli l-ġajja li beda Ġesu fuq din l-art. Nista' ngħin, nista' naħfer li min jonqosni, nitbissem ftit u nħares lejn il-ħajja b'mod pożittiv. Din hija parti minn ġrajietna li hija preżentazzjoni riflessiva li se ssir madwar il-ġonna tal-Iskola Medja u Sekondarja taż-Żejtun fih dan il-kulleġġ San Tumas More. L-udjenza se jkollha l-opportunità li ssegwi l-ġrajja ta' ħafna karattri li niltaqgħu magħhom matul il-passjoni ta' Ġesu fuq din l-art, ġrajiet li qatt ma ntesew. Wara l-preżentazzjoni, il-pubbliku se jkun jista' jixtri ikel u bċejjeġ ta' xogħol artiġjanali filwaqt li jibqa' igawdi l-atmosfera bis-sem tal-banda tal-iskola li se takkumpanja din l-attività b'marċi funebri. Din l-attività se tiġi organizzata bis-sem ta' għalliema, studenti u ġenituri mill-istess skola, esperjenza li fiha flimkien bħala komunità mhux biss jgħinu b'mod volontarju iżda wkoll jingħaqdu bejniethom għalan filantropiku. Nightingale li huwa għalliem fl-Iskola Medja u Sekondarja taż-Żejtun u membru fit-tim organizzattiv tkellem ma' One News dwar l-għan tal-attività ġrajietna. L-għan ta' din l-attività hija biex ninġabru fondi il-fondazzjoni tal-ELS, ELS Malta, qed issir play hawnhekk kif ukoll ħajkun attività oħra fej in-nies ikunu jistgħu jixtru affarijiet relatati mal-ġimgħa l-kbira u mal-Għid. Involuti f'din l-attività hemm studenti, għalliema u ġenituri wkoll biex l-edukazzjoni tagħhom tkun holistika. L-attività ġrajietna se ssir bejn il-5 u s-6 ta' April mis-6 ta' filgħaxija l-qudiem b'rappreżentazzjoni kull siegħa. Id-dħul huwa botja ta' €2 bil-qiegħ kollu imur għal ELS Malta.